l-investiment huwa l-uniku għażla għall-istabilità tal-pajjiż, l-uniku għażla biex ma nifqux nofs triq iżda nkomplu mixjin il-qudiem. Dan il-gvern mhuwiex perfett. Għamilna l-iżbalji, tallimna minn dawn l-iżbalji. Tuna l-opportunità li nuru li tallimna minn dawn l-iżbalji. Għamilna tajjeb, tuna opportunità li nkomplu nagħmlu tajjeb, tuna opportunità li nkomplu nservukom, tuna opportunità li nkomplu naħdmu għal-Malta tagħna, għal-Għawdex tagħna, tuna opportunità li nkomplu naħdmu għal-negozji tagħna, tuna opportunità li nkomplu naħdmu għal-familji tagħna, tuna opportunità li nkomplu naħdmu għal-pensjonanti tagħna, tuna opportunità li nkomplu naħdmu għaż-żgħażagħ tagħna għax verament l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.